tas-sema li waħadni ma jibnet l-aziz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. F'isem Ġesu irxoxt inselmilkom. Lilkom li qegħdin hawnhekk u lil dawk kollha li qegħdin isegwuna mid-dar permezz ta' social media jew minn postijiet oħra. Tafu x'għandna bżonn illejla? Jien u intom għandna bżonn il-fidi. Mingħajr fidi ma nemnux fl-Ewkaristija. Mingħajr fidi ma nemnux li Alla ħajkellimna. Mingħajr fidi ma nemnux li aħna familja t'Alla. U d-dixxipli qalulu Mallem, aħna nista' fidi żgħira, kattar fina l-fidi. Ejjew nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna, ħuti jew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marja dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-Oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Sant fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru din il-quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' das-santwarju. U nitlob għalik u għalik u għalikom li tlabtuna biex nitolbu lill-Madonna hawnhekk bl-interċessjoni tagħha għall-intenzjonijiet tagħkom. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna il-ħnina tiegħek. Aħfrilna kull ma jtaqqalna fil-kuxjenza tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħabakuk. Mulej, kemm saddum noqrob għall-għajnuna u int ma tismax? Jew ngħajjad vjolenza u int ma salvax? Għaliex turin il-ħażen u inti toqgħod ħares lejn il-ħtija? Qudiemi erda u vjolenza, hemm it-tilwim u l-ġlied dejjem jiżdied. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli, ikteb id-dera onqoxha fuq tavlozzi, hekk li jkun jista' jħaffef min jaqra. Għax id-dera sseħħ
meta jkun waqta. Tistenna sa ma ttemm u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal, inti stennija għax tiġi żgur. Ma tiddawwarx ma tasal. Ara, jinfena minn mhux ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Isimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Simgħu leħen il-mulej. Ejjew ħanfaħru blena l-mulej. Ħanajtu bil-feħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr. Nannulu bajjat ta' fer. Flimkien. Simgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu. Arku btejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna. U aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Flimkien. Mhux li kontu llum tisemgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Sammijaj id-batija għall-Evanġelu u għafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejk l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu li jammar fina it-teżor sabiħ li kien fdat fidejk. Il-kelma tal-mulej. L-wieqfa nkantaw flimkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqal dejjem. Din hi l-kelma tal-Vanġelu li kien imxandar lilkom. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-apostli qalu lil-mulej kattar fina l-fidi. Weġibhom il-mulej. Kieku kellkom fidi imqar daqs żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu lil dis-siġra tat-tut inqala u mur tħawwel fil-baħar u din tisma' minkom. Wieħed minkom ikollu għaddej qed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu, ejja Isa, oqgħod għall-ikel jew lestili x'niekol. Ilbes fardal u newwilli sa ma nikol u nixrob jien, imbagħad tikol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr il-qaddej tal-li jkun għamel dak li ordnalu. Ekk ukoll intom. Meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati, ejdu aħna qaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Illum in-nies tilfu il-fiduċja. Ejja ngħidu żgħażagħ, imma ejja ngħidu aħna. Kull min tisma' jgħidlek ma tista' tafda lil ħadd.
ma tista' tafda laqqas xi kultant lill-ħbib tiegħek jew ilta ġewwa għax jagħmlu ilek. Jgħidulek is-sħab hemm fuq fader hawnhekk iqarqu bik. Il-fiduċja bejnietna madwarna tħossha tintilef. U faċilment ngħid jiena wkoll tlift il-fiduċja tiegħi falla. Faċilment. F'mument bħal dawn, meta dawk li kienu ma' Ġesu kienu qed jaraw tant affarijiet tajbin li kien qed jagħmel Ġesu, imma ma kinux jemmnu, id-dixxipli jduru leħu jgħidulu kattar fina il-fidi. U f'mument ieħor aħna nista' fidi ċkejkna. U f'parti oħra fejn hi l-fidi tagħkom? Ja nies li intom neqsin mill-fidi jew bla fidi. U tgħiduli imma x'tib ta' fidi jiena immur qudiesa. Jiena devot tar-Redentur u tad-Duluri u tal-Madonna ta' Pinu. Ix-xahar ta' Ottubru ngħid ir-Rużarju iktar mis-soltu. Jiena mhux bniedem ħażin ta' laqgħat qtilt, laqgħat sraqt, laqgħat nejr. U allura għandi l-fidi. Kemm għandi fiduċja f'Alla? Kemm għandi fiduċja fl-imħabba t'Alla? Jien ngħid jien nemmen f'Alla, imma Alla jemmen fik. Qabel ma jien nemmen fih għax hu għandu fiduċja fija. Huwa jħobbni, huwa jrid jaqlani mill-ħażen, huwa jrid jaqlani mill-vizzju, huwa jrid itini l-ħajja sa minn did-dinja stess. U allura x'qed jippretendi ħafna? Ġesu jaf li maħniex perfetti. Niftakar meta mort l-Timqazza, uħriġna mid-dar ta' Lażru f'Betanja fejn kienet toqgħod Marija u Marta, kien hemm tifel żgħir. U ġo borża kellu ftit żrieraħ u kien qed ibihom biex jaqla xi ħaġa. U kienet borża żgħira b'żerrija tal-mustarda. Żerrija tal-mustarda. Inqas minn ras tal-abra ċkejkna. U Ġesu qalilna llum kiekolkom naqa' fidi daqs diż-żerrija biżżejjed. Imma jien bla fidi, bla fiduċja, ma nemminx. U mbagħad jgħid siġra tat-tut li għandha l-eruq, jekk bil-fidi tgħid inqala. Ejwa mulej, jien ma naqlax il-grazzi li għandi bżonn għax nitlob bla fidi. Jien ma ninqalax minn dawk l-eruq ta' kumpanija ħażina, ta' vizzju ħażin, għax m'għandix fidi. Jien ma ninqalax minn dak iċ-ċirku ta' ħbieb ħżiena għax ma nitlobx bil-fidi. Jien ma ninqalax biex nintrabat miegħek għax bla fidi. Nhar it-tnejn das-santwarju ifakkar żagħżugħ illi kellu l-fidi fil-Madonna ta' Pinu. Il-birthday tiegħu nhar it-tnejn 175 qiegħed mitfuna hawnhekk. Kien jismu Franġisk. Illum il-festa ta' San Franġisk tas-Sisi. Kien jismu Franġisk. Mhux Franġ tal-Arb, għax dak kien merċieqa. Imma Franġisk Portelli. Tgħiduli dan kif kellu l-fidi, dan kien jiġi jitlob ħafna lill-Madonna, ommu kienet marida, fieqet u flimkien maħutu dam snin sħaħ jixel ix-xema biż-żejt quddiem il-Madonna. X'ħin Karmni fl-1883, Karmni Grima, li semet is-sejħa tal-Madonna, fetet qalba ma' dażżagħżugħ mill-Arb ukoll hawn qrib tagħna fil-parti jisimha l-Fgura fl-Arb. U qaltlu Karmni Grima, il-Madonna sejħitli. U qalt li biex lin-nies ngħidilhom jgħidu 3 Ave Marijiet,
3. U għalila jien ukoll. Il-Madonna kelmetni 6 darbiet, 6. U x'qaltlek? Qalt li jgħid lin-nies biex ikunu devoti tal-pjaga il-ferita il-moħbija. Ġesu għamlulu 5 pjagi, 2 bl-imsimer f'idejh, 2 bl-imsimer f'riġlejh, 1 fil-kustat, imma lil Franġisk Portelli il-Madonna qaltlu ejdilhom ikunu devoti tal-pjaga li saret bl-injama tal-kurċifiss. U fuq il-liżar ta' Turin, il-liżar ta' Kristu, hemm teba kbira, ta' ferita kbira, pjaga moħbija. Ejja jkollna fidi hawnhekk aħna li niġu tapinu, intom li qed tisimgħuni, intom li qed tiġġorru tant pjagi moħbija. Li l-pjagi tagħna mhumiex ikbar minn Alla, id-dnubiet tagħna mhumiex ikbar minn Alla, il-mewt tagħna mhix ikbar minn Alla, ix-xitan mhux ikbar minn Alla, il-ħażen tiegħi mhux l-aħħar kelma. Ejjew nersqu bil-pjagi moħbija kif ifakkarna dan iż-żagħżugħ li jixraq li nfakruh l-Adam tiegħu jinsab jistrieħ hawnhekk biswit dak ta' Karmela Grima, it-tnejn li rċevew dawn ir-rivelazzjonijiet, dawn il-messaġġi mill-tapinu minn dan il-post għażiż. Ekku nitolbu biex il-fidi tagħna tissaħħaħ. Tgħidu li Fader, morna l-baħar, m'għadniex nemmnu, m'għadniex nemmnu fl-Ewkaristija, m'għadniex nemmnu biżżejjed fil-qrar, hawn min jagħtina eżempju anki nies li jiġu minn barra. M'għadniex inħobbu għall-Madonna għamlet tant magħna. Taqtax qalbek. Kif kollok ftit Alla jtik ħafna. Imma m'għadniex nemmen. Bdejt u waqaft qatt ma kont nemmen. Tlift tal-fidi. Min qed jgħidlek, anki int li qed tismani mill-bogħod. U qed tgħid jien tlift tal-fidi. Il-Madonna ta' Pino qed tgħidlek, imma Ġesu ma tilifiex il-fiduċja li għandu fik għax jixtieq isalvak. Bil-pjagi tiegħu, bil-pjaga l-moħbija, bil-pjagi tiegħu intom fiqtu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħala is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġini sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, għandi jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u tkellem fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Anke issa għandna l-bżonn tal-fidi, ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu. Żomm idejk fuq il-Papa Ljun fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ġublew il-kbir biex ikompli jwassal messaġġ ta' tama hemmhekk fejn intilfet it-tama, nitolbu is-smana. Niftakru fl-isqof tagħna. Illum għaddes fil-Knisja ta' Pino ġewwa Melbourne l-Awstralja. Hemmhekk l-emigranti tagħna għandhom kappella tal-adorazzjoni u jmorru jitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna. Jiena rajt ftit tal-ġimgħat ilu, ftit tax-xhur ilu, nies minn kull nazzjon ġejjin lejn ta' Pino ġewwa l-Awstralja.
Ekkew nitolbu biex dawk in-nies li qed jiġu hawnhekk u aħna il-koll insibu fil-Madonna serħan, faraġġ u fejqan. Nitolbu. Tina l-fidi, għax trid ħafna fidi llum biex inkomplu nitolbu għal paċi. Tinsewx li qegħdin f'Ottubru. Ġorru magħkom il-kuruna tar-Rużarju u wejdu r-Rużarju għal paċi. Nitolbu. Ismana. Għandi f'moħħi u qalbi tarbija żgħira li għandha bżonn it-talb għal omma u missier. Għandi f'moħħi dak il-missier li qed jagħmel il-kimoterapija u dik il-mara li ġiet mill-bogħod dalgħodu. Tgħidli ftit ġranet baqa' li ħajja. Imma għamlet kilometri sħaħ biex toqgħod ħdejn il-Madonna. Għandi f'moħħi tant nies li ġew hawnhekk u ma qalgħux il-grazzja, anzi tilfu l-fidi. Ejjew nitolbu hekk bl-interċessjoni tal-Madonna għal min m'għandux min jitlob għalih. U għalik li qed issegwina mid-dar, jew mill-isptar, jew mill-ħabs, mill-faċilità korrettiva. Għalik li taħseb li tlift il-fidi imma li l-Madonna da tiġri wrajk għax tħobbok. Insejħula u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju, kompli fina l-emil ta' fidwa, għaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li qed niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfo qlubna l-fuq. Żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja. Battilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina, rittu jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub. Hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li aħna konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna lek mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħataw mir-rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara lik l-ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Franġisk tas-Sisi u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi, il-fidi u bil-fidi nemnu li hawnhekk hawn Ġesu ħaj fl-Ewkaristija, namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina, aħfrilna d-nubin, bħalma naħfru l-minu ħati għali, id-daħħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim, laqda li jintrit fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Nejdu flimkien waqt li nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin. Flimkien. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Iżdejt kelma waħda. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
كريستو ويارا شم جوا كل بيتا Issa fiskiet ta' qalbna, hekk nirringrazzjaw il-Ġesu għal din it-tqarbina u din l-Ewkaristija.
Jew sanqu bil-wifqa u inkantaw fl-imkien. Lilla bil-fer inkantaw. Anja tara d-dilħaj, nuli l-mulej. Ħaners u quddimu bil-ferħ bit-tama f'qalbna. Ħanannu l-anja l-ġdida il-sidi s-sema u l-art. Lilla bil-fer inkantaw. Anja tara d-dilħajr nannu l-mulej. Nitolbu Għatina u Alla li s-sagrament li biħt qarbinna ikun li kellu x-xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu fi Kristu li jgħixu jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Ix-xahar ta' Ottubru tinsewx it-talba tar-Rużarju, għada it-12 il-suċċessur ta' Don Bosco, Don Fabio Attard, iżur is-santwarju biex jitlob ir-Rużarju għal paċi. Fl-4 ta' wara nofsinhar, l-aħħar qudiesa tkun fil-5. Intom ħerġin hemm littra, il-bulettin, li fih tarif dwar Franġisk Portelli, illi il-Madonna ridet li wassal dan id-devozzjoni marbuta mal-pjaga il-moħbija. 3 Ave Marijiet li ngħidu fl-aħħar għal bżonnijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom, dawk li qalulna nitolbu għalihom. Fl-aħħar min irid jiena ser nidħol fil-kappella biex għal ftit mumenti min għandu xi grazzja tal-partikolari, anniversarju u preżentazzjoni, inkomplu t-talb tal-ġublew fil-kappella friġlejn il-kwadru mirakulus u devot tal-Madonna ta' Pino. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, birka inti fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, mbirka inti fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Malik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejnija, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Insellmula flimkien Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna. Morru fil-paċi ta' Kristu.